Għalkemm għadu ma sarx il-ftuħ uffiċjali, mijiet ta' Maltin u turisti diġà ġew iżuru l-Akkwarju Nazzjonali ta' Malta. L-Akkwarju huwa fih innifsu esperjenza tal-kosta tal-Gżejjer Maltin. Iżda naraw aktar flimkien. Kull min iżur l-Akkwarju Nazzjonali jista' jgawdi l-ispeċi marittimi permezz ta' vjaġġ li tul l-akkwarju kollu jieħu l-viżitaturi f'ambjenti differenti, kollha ispirati minn postijiet differenti madwar il-kosta Maltija, fosthom Blu Grotto, l-Irdum ta' Ħaddingli, il-Gżejjer ta' San Pawl, il-Port il-Kbir, Kemuna u Għawdex. L-akkwarju fih total ta' 26 tank u l-ftuħ uffiċjali se jsir la darba jimtlew 3 tankijiet oħra li sa issa għadhom vojta. L-esperjenza hija xorta sabiħa għaliex anka tara x-xenarju li għamilna fl-akwarjum fejn qed iddur bażikament 360 degrees mal-kosta Maltija. Naħseb insek kif inhu bħalissa hija esperjenza diġà minna vera sabiħa. Ftit tal-jimilu tħabbar li fl-Akkwarju Nazzjonali twilet kelb il-baħar. Infatti apparti klip il-baħar hemm ukoll numru mdaqqas ta' klip il-baħar li għadhom iridu jitwildu bħala parti minn proġett mal-Aqda Shark Lab li salva bajt ta' klip il-baħar li jkunu mietu. Li twilet huwa Hound Shark, twilet dil-ġimgħa, u kien l-ewwel esperiment ta' dat-tip għalina fl-akwarjum, jiġifieri li f'temp ta' dan ix-xahar ġraddin l-esperjenza sabiħa għalina. Fost l-attrazzjonijiet ewlenin hemm mina li tgħaddi minn fost l-akbar tank li hemm fl-akwarju u li tagħti esperjenza aħjar lill-viżitaturi sabiex japprezzaw iż-sbuħija tad-diversi speċi li hemm. Attrazzjonijiet oħra jinkludu repliki ta' sottomarini u vapuri li jinsabu marqa madwar il-kosta Maltija. L-akwarju fih mhux biss ħut Mediterranju b'mod partikolari minn madwar il-kosta Maltija, iżda anke wkoll ħut tropikali. L-esperjenza tal-Akkwarju Nazzjonali ta' Malta ċertament li hija esperjenza li ħadd m'għandu jitlef, partikolarment għat-tfal li żgur ħafna mill-ispeċi ta' ħut diġà rawhom fil-film tant popolari Finding Nemo. Il-ftuħ uffiċjali se jsir fil-bidu ta' Ottubru b'wirja tal-lob tan-nar mill-Kamra tan-Nar Santa Marija tal-Imqabba b'lob tan-nar b'forum tal-ħut. Mario Frendo għal Net News mill-Akkwarju Nazzjonali ta' Malta.